L-ewwel kanzunetti li għattibni. Jerġa'. Ejja. Mela, tixħat introduċi, issa tibda tintroduċihom inti l-kanzunetti ejt li trid għaliex jiena ma sax noqgħod nagħmel kollox jien. Nibda ħalli daqsxejn. Inklużi l-kanzunetti li jint qatt ma tkun smajt bihom qabel, u xejn. Illum għandna xi waħda naħsebu. Okay. Ma din kanzunetta jisimha fil-ħanut tal-kantoniera miktuba waħda mill-ewwel kanzunetti. Laqgħet ktibt fuq ħanut fil-Melieħa fejn kont imur meta kien għadni xi 20 sen ilu kelli xi 6 snin jew 7 snin. Melilu, Fil-ħanut tal-kantoniera. Fil-ħodu xejn id-drawa tħat li mur sal-ħanut tal-kantoniera. Irġil xjuħ jirraġunaw fuq il-passat jirrakkontaw u iġdaħqan il-kol ċajtira. Kulħadd jgħid tiegħu fuq xi disgrazzja li kun ġarra. Min jirrakkonta kemm xi tagħmel x'tixriba x-xarra, kull fil-ħodu storja ġdida tisma' skur. Fil-ħanut tal-kantoniera. Ġuventur ma jagħmlu xejn, hemm iqattaw xi satejn, jgħaddu żmien bix-xjuħ irħilhom. Min jitkaża bix-xahar twil, jgħid fix-xahar sabiħ qasir, saru jifmu fix-xjuħithom. Ma tal-ħanut jieħu pjaċir, tew pass bil-flus teħlin, ġuventur xjuħjom u jridhom. Min jirrakkonta xi praspura minn ta' dari, min jgħid kemm xi kandidat sar popolari, kull filgħodu storja ġdida tisma' żgur bil-ħanut tal-kantoniera. Kultant xi barranin jifqu jqattaw ftit tal-ħin mal-Maltin hawnhekk preżenti. Il-Maltin żgur ikellmuh fil-verità ma nafx jifhmuh lingwa ġdida Angliż bl-aċċenti. U jiskantaw kemm skoprew l-Amerikani. Jippretendu li jifhmu kif iġibu l-paċi, kull filgħodu storja ġdida tisma' żgur. Ħanut tal-kantoniera. Kull filgħodu storja ġdida tisma' żgur fil-ħanut tal-kantoniera. U kull filgħodu x'kien inqum id-drawwa nżomm immur sal-ħanut tal-kantoniera. Il-ħanut tal-kantoniera qed niġi għad-disawnin. Tara.